Antonella Zoppardi qed tistenna tarbija. Daknar nasib kont sorpriża ma stennejtix. Mallum il-ġurnata bis-saħħa ta' hawnhekk qed inħoss neċċitata biex ised dak iż-żmien li naqqat mat-tarbija. F'dar tan-nieqa Tom sabet familja oħra. Bħala dar hija li tin l-ommijiet ma jkollhomx fejn imorru joqogħdu jagħtuk bħala support kemm mentalment u fiex ikollhom bżonn ukoll bħala saħħa u hekk affarijiet hekk. Ma ħallewha nieqsa minn xejn. Jgħinlok f'kollox kif għandek eżempju tagħmel il-futur, tippjana l-futur tiegħek, meta ħatwellet, x'għandek tistenna, x'ma tistenniex. Din il-mara hija waħda minn 42 omm li s-sena li għaddiet sabu l-bibien miftuħa ta' dar tan-nieqa Tom. Kif spjegat il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Life Network Mirjam Xiberras. In-numru ta' trabi li qegħdin ngħinu biex insalvaw, in-numru ta' ommijiet li jċemplu li kull sena jiżdied, is-sena l-oħra kienet waħda rekord. Ġifieri dan jurina li s-servizz tagħna verament hemm bżonnu. Din ir-residenza sservi ta' spalla għal tfajliet li jkunu tistennew tarbija u li fil-preżent ikunu għaddejjin minn sfidi soċjali. Il-Ministeru għal Politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal alloka iktar minn 700,000 euro sabiex jiggarantixxi loti ta' servizzi minn professjonisti f'dar tan-nieqa Tom. Id-dar tan-nieqa tagħhom għandha bżonn il-konsistenza ta' carers fid-dar, ta' management u dan kollu jirrikjedi support finanzjarju, ġifieri aħna lina l-fatt li jerġajna. Issa din is-sena tielet darba firmajna dan il-kuntratt jagħmlilna kuraġġ kbir u aħna grati ħafna tas-solidarjetà mill-Ministeru f'dan il-qasam. Il-Ministru Michael Falzon sostna li l-Gvern jinteressaħ minn kulħadd anki minn minoranzi fis-soċjetà. Il-Ministru Falzon qal li għalhekk il-Gvern jaħseb kull realtà għax l-impenn tiegħu li jara li kulħadd ikollu postu fis-soċjetà.